Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-Festi mill-Isba. U nawguralkom ukoll l-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda Prime Time tal-lejla. L-lejla ħanospita familja oħra. Il-lejla l-mistiedna tiegħi huma l-familja tal-preżentatur Luke Dalli. Ma' Luke il-lejla ħajnaqdu Svetlana, Dias, Dea u Baby Ben. Wasalli għal widnejja li d-dar ta' Luke għal dan il-miliet kienet armata sa' snina bid-dekorazzjonijiet. Mistaġbin xi ġmil ta' dekorazzjonijiet kellhom. L-unika problema u l-ikbar inkwiet kien Ben li tgħix kemm qajjem inkwiet bis-siġra tal-miliet. Min jaf li Luke kulħadd jaf li Luke Juventin u Juventin Akkadit. Dias interist. Għandi kurzità biex inkun naf Dias x'qal lil Luke fl-aħħar tal-istaġun li għadda meta l-Juve bil-kemm inġabru ma' l-ewwel tlieta tal-klassifika. Niltaqgħu mal-familja ta' Luke minn hawn ftit ieħor għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenienti. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time qegħdin ngħixu l-aħħar ftit sigħat tas-sena 2022. Għal dawn l-okkażjonijiet speċjali għal dawn il-festi kuljum kelli miegħi mistiedna familji differenti biex ħanalaq bil-kbir. Il-lejla miegħi għandi familja numeruża, storbjuża, mimlija enerġija u d-dar tagħhom mistaġbin kif inhi armata bid-dekorazzjonijiet tal-miliet sa snina. Nilqa' miegħi lill-preżentatur Luke Dalli flimkien ma' Svetlana, Dea, Dias u Baby Ben. Hello Luke, isbaħres l-ewwel wieħed. Bdejt naraħ minn taħt il-lajn. X'għandna? Il-festi tajba? Kif int? Grazzi tal-invit. Tajjeb ħafna. Isma' qed narak naqra anzjuż, għawek tinkwieta. Eżatt, din mhux l-ewwel darba, imma llum l-iktar anzjuż għax qed taraħ xi ħaġa. Ma jimpurtax. Hello Dea, kif inti? Hello Ben. Il-festi tajba Żvet. Kif int? Mhux ħażin. Isma' Żvet qalu l-mistaġbin kemm inti akkanita tad-dekorazzjonijiet. Is-soltu iva. Għaliex is-soltu? Imma d-darba Ben żarma qabel armajna. X'għamel Luke mela? Mela dan bdejna narmaw, ovvjament aħna l-familja tagħna narmaw kmieni u meta jgħidulkom kmieni ġifieri tgħaddi l-festa tal-mejtin, tajjeb, il-qaddisin kollha u narmaw tal-milied, ġifieri Novembru nkunu ġarmati kollox. Is-sena l-oħra Ben kien għadu toddler, ġifieri ma tantx kien jiċċaqlaq ħafna, so għamilna l-affarijiet li għamilna s-sena l-oħra kompletament. Ma dis-sena kif armajna żgħar, bdejn nisma' affarijiet jinkisu, affarijiet jinqelbu. Allura redna nisma' ma Ben naħseb fejn l-aħħaq u mhux se nagħmlu affarijiet tal-miliet, mhux se nagħmlu tiżjin. U hekk ġara. Dea, ġifieri d-dar. Dea, għandkom Christmas tree d-dar? U armata kollha? U x'ġara għal l-biċċa t'isfel? Inkisret. X'għamel Dea smela Ben? Għatu għalda fil-boċċi. U kollha spiċċaw mkisrin daw l-imbirgin boċċi. Tanna ħat isfel. Isma' Dias, kif qegħdin hawnhekk ħanitkellmu naqa' fuq dil-biċċa tax-xogħol. Wasalli għal widnejja li inti interist veru? Iva. U Luke x'inhu? Juventin. Juventin. U meta jitilfu l-Juve toqgħod taqbad miegħu għax tilfu jew le? Ma naqbadx miegħu. Le? Possibbli ma jaqbadx miegħek Luke. Għalejlek għax jien ma nkunx sabiħ ħafna meta jitilfu l-Juventus u jaf li ma nkunx f'dik il-frame of mind li jaqbad miegħi. Allora jipprovaj qed naqalura ma bad l-għada jiġi fuq, jistaqsini dik il-mistoqsija tad-Dias ngħidlin. Rajta l-logħba. Jiġifieri ma jkunx qed jaqbad miegħek imma b'mod intelligenti. Bravo, rajta l-logħba. Rajtu kif qalaw il-gow il-Juve u jibda dieħel bil-mod il-mod hekk, issu xark dieħel il-port hekk. U Dias, jekk ma jmorrux tajjeb l-Inter, xi jgħidlek hu? Jaqbad miegħek? Jien naqbad naqa' miegħu. Isma' Żvet, kurzità, Luke biex tixtrillu rigal mill-1 sal-10 kemm hu diffiċli. 11. 11? Diffiċli wis. Għaliex? Mhux għax ma japprezza xejn.
Imma dejjem nipprova ddieħ xi ħaġa li m'għandux jew xi ħaġa oriġinali. Imma dejjem niġi bejn ħaltin x'għamlu nixtru. Isma' Luke, li xtratlek dejjem oġbok. Dejjem oġobni. Apparti il-flok. Tal-Juventus. Eżatt, dak il-flok tal-Juventus. Mhux moġobni. Għalfejn moġobniex. Mhux moġobniex, kien l-inqas wieħed mir-range ta' dik is-sena li kelli grazzja miegħu. Qed tifhem ma ħadd gosbieħ u hekk jien il-passat tiegħi ta' attur nużah f'da ċirkostanzi, qed tifhem. U anzi bdejt narija vera thank you qalbi mill-qalb. U mbagħad il-mistoqsija ta' wara kienet dabbi return. U kienet ċanġibu wara u ġib xejn. ġib xejn u let għax tinkwieta. Imma vera apparti xejn, ir-rigali ta' żved dejjem kunu maħsubin sens għall-flok. Ma dejjem ikollhom ħsieb warahom. Alla meta tiġi f'dubju u tixxi flok tal-Juventus mela vera ġiet Dara mal-ħajt. Dara mal-ħajt, 100%. Dija, jien nixtieq nitkellmu nara fuq il-videos tiegħek u tal-mami tisfnu. Għax wasal li għal-wednejja li tagħmlu videos inti u l-mami tisfnu. Ta' min tkun l-idea biex tagħmlu daw il-videos, ħajbdew minn hemm. Jiena. Inti, u min jażel għad-diska? Tiegħek tkun l-idea normalment. U kif tażel id-diska li mħa tagħmlu u tagħmlu rehearsal qabel eżempju? U inti tażel għad-diska. Zvet, mal-ewwel ċans tiġi tajba żifna u tagħmlu aktar minn darba. Hemm ħafna videos nibdew u nerġgħu nibdew, ma kollha nżommuhom u meta narawhom. Nisbaħ rikordi. Dija, bejnietna, minnu l-aħjar zeffin, min jisfel l-aħjar, inti jew il-mami? Jiena. Inti? U vera, u vera, xbrava, ħanejdlek biex tisfel. Isma, intom żgur ċerti li tridu l-ben fuq is-set. Mela l-ben ħanħallu ħawek, ħammurru għal-waqfa zejra ta' reklami, ir-reġija qed jgħidulna li għandna filmati ta' Ben ikkisser il-Christmas trees u ħanaraw minna u ftit ieħor, ħammurru għal-waqfa zejra ta' reklami. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tipprovhom. Gift your taste buds with Fior Vita's vast range of cheeses. From cheddar to jalapeno Havarti and fresh mozzarella to goat cheese. A variety of cheeses to put together the perfect cheese platter. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless impact wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger. Al prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżjar issi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopa pommi ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopa friski Ommima. Soup so good, everybody wants some. St Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta. Equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St Thomas Hospital. F'dan iż-żmien tas-sena, iċċelebra b'mod li tirrispetta l-ambjent. Evita dekorazzjonijiet b'materjali li ma jiġux riċiklati. Evita ikel ipakkeġġjat b'ħafna plastik bla bżonn, plastik li jintuża darba biss. Servi li kellu xorb f'kontenituri u tazzi li jibqgħu jintużaw. Iċċelebra b'rispett lejn l-ambjent. Il-festi tajba. The perfect gift this Christmas. Hansa.
Shop in store or online at hansa.com.mt. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Xandar Luke Dalli flimkien ma' Svetlana, Dea u Dias u Baby Ben li Baby Ben mill-lieder qiegħed naqra żejra kwiet hemmhekk. Kif se Le mhux tajba l-ikel ta' dik Ben. Mhux tajba l-ikel assolutament dik. Isu missieru. Luke. Luke, jien qaluli li anki sal-kamra tal-banju tiddekoraw. Le, sekonda. Tiddekoraw, hija kelma li użajta ħażin. Jiddekoraw, għax kieku għalija ikolli Christmas tree, tajjeb, u forsi bambin. Mhux nidħol fit-toilet u nsib niqgħed Santa's Warehouse, bit-toilet bis-sit tpoġġi fuq is-sit tal-Christmas Father, mal-art għandek kull fejn iddur. U mbagħad tara xi ħaġa ħirġa minn hemm. Jikkummentalek Svet fuq hekk, x'ibda jgħidlek? Geru. U nċ tgħidlu? Kull kamra bl-imbarazz. Imma ngħidlu biex kull kamra turik li ġej il-miliet. Le, isma' bit-tfal. Ikun sħun. Vera. U waħda mill-kmamar li l-iktar li tuża. Eżatt, u l-unika decoration li ba' postu. La tħammeċ. Luke, iktar kumien bdejna nsemmu kif Baby Ben dal-miliet kull Christmas tree li sab qoddiemu literalment ġabarat. U minn fej bdiet di mid-dar, għax għandna xi filmati wkoll fej literalment ħanaraw jaqbad il-boċċi. Dik fuq il-vapur ta' deċe, mara, fil-fatt bil-caption erġajna, jaqbad il-blale puppu jibda jemiju. Ma nisbaħ waħda diħi. Din hija laqwa. Dik hija l-lukanda paħ. Rajtu? U fil-fatt minn taħt hemm miktub mill-wirt tiegħek sieħbi. Għax dik konna l-lukanda taħna u għaddi Christmas Day u l-bobbles kienu tal-ħġieġ. Xjabalu flum daqshekk rat kollha kemm huma. Mek jieħu gost, mek jieħu gost. Allura sa jekk battilkom tal-Christmas tree tagħna kif inhi għandek in-nofs ta' fuq. Armata sabiħa bil-bobbles, bid-dawl u kollox u n-nofs tisfel vojta isu s-seba' snin tal-għas. Min għandu l-qtates qed jirrelata ħafna miegħek. Min għandu l-qtates l-istess ħaġa eżatt tiġrilu. Nimmaġina li hekk. Imma jgħidu l-verità, min jieħu ħsibu l-aħjar lil Ben, il-mami u Luke jew intom it-tnejn? Tista' tgħid il-verità. Il-mami. Għax jien qalu li smanu għandna wkoll filmat fejn inti u Dea qegħdin literalment tibnu torri kbir bil-cushions. Mbagħad jitla t-tifel fuq u naqgħu literalment hemmhekk jinżel. Le, bissa ħanejt xi ħaġa jien. Jiena naħseb l-aqwa żewġ issa aħna għandna babysitters, għandna lill-ommi, lill-omma, lill-nanti, jew ħafna. Pero naħseb iktar żewġ babysitters li nħobb narhom ma' Ben u ma daw iż-żewġ titfal. Għax letteralment tkun qed tara laqgħa. Ħsiebu pereżempju jekk għamel pupu jiġu isma' għamel hekk biddillu. Isma' jqogħdu jilagħbu miegħu, jekk qala ħafna toys jagħmlu klina puma, ġifieri jiena li jew ma laqgħu żewġ babysitters jista' jkolli. Żved biex nagħlqu ma nistgħux ma nsemmux ir-regoli tad-deb li Luke itikom biex titilgħu fil-karozza. X'ikunu dar-regoli, Żved? Min mal-art għal fuq it-tapit sajkom. Mistux sajkom ma' seats tiklu xie. Ġveri memx ċans li tkoll xi wafer, eżempju? Jew xi naqra galetti. Tkoll wafers fil-karozza u toqgħod tixrob l-oranġu su tolli hekk. Le, karozza nieħu ħsiba ħafna. Alla kulħadd irid jieħu ħsiba bħali. Tajjeb inti mal-art temm il-ħmieġ, ma sa għal fuq it-tapit. Fejn iżomm il-ħmieġ? Mhux il-kumment u s-sit u għandna dejna bil-ħmieġ u ndelkuna. Regola zaħira. Mux jgħamlu jasserva, zejra, tiġa semma xi tminja regoli kemm Josservaw, ara, ħanejtek. Jiena d-dar l-erba l-huma jisimgħu ħafna minni, għax jafu li ngħid għal-ġid. Tajjeb, allura m'għandix biex neqret fuq hekk, assolutament. Luke, fadlina l-aħħar 30 sekonda l-awguri tiegħek għat-telespettaturi ta' wan.
Ovvjament, jalla jkollkom sena sabiħa isbaħ mis-sena ta' qabel, però l-iktar importanti u din ħobb ngħidha ħafna Owen. Fi żmien ta' festi kemm jista' jkun jekk ħad tieħdu drink żejjed issuqux għax tweġġaw intom, tweġġaw ta' madwarkom u ħasran qogħdu nispiċċaw fl-isptar jew fl-awċ għal xejn. Il-bqija l-iktar importanti mill-oħrajn, għaddu l-ħin ma dawk l-iktar ħobbukom. Hemm min qiegħed waħdu f'da żminijiet u huwa l-ikbar weġġa ta' qalb li tkun waħdek fi żmien fejn l-imħabba hija il-fulkru tal-festi. Naqbel miegħek 100% klim tad-deplu, kan ftit rigalizzar biex ngħidilkom grazzi tal-li jiena qattu miegħi l-lejla. Fil-fatt spiċċanna żejt tara, eżatt ġejna. Ma llum għandkom ċans tagħmlu cheese splatter. Grazzi għal Fjord de Vita fil-fatt għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' ġobnijiet li żgur ħajrna xilkom tagħmlu cheese splatter perfett. Grazzi għal nemnem għalikom għandna xemma li kull darba li ħatoxxelu għad-dar żgur li ħadd tiftakru fina. Kif ukoll grazzi għal Yogiti ħadd titilqu minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin għax fil-fatt għandna likom għażla sabiħa ta' tejjed naturali Yogi. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas grazzi għal Benessere Spa għalikom għandna numru ta' trattamenti qed jgħidu li f'udnejja li Svetlana daw it-trattamenti. Trattamenti biex tkun tista' tmur hemmhekk tirrilassa u tgawdi ftit f'dan l-ispa u ħad toħroġ minn hemmhekk mimlija enerġija u lesta l-iktar xogħol. Biex ngħidlek id-drink favorit ta' Svetlana sajfu xitwa u għatte. Ġifieri norqtu l-musmar kollha. Grazzi ħafna u l-festi tajba lu. Lilek ukoll, lilek u t-tim kollu tagħkom. United Colors of Benetton. Qegħdin ngħixu l-aħħar ftit sigħat tas-sena 2022. Ħafna minna tiġi għandhom kollox lestu preparatu deċiż ta' kif ser jilqgħu is-sena l-ġdida. Min ser jistiden in-nies id-dar, min forsi ħajorganizza xi ikla romantika, min forsi tiġa jaf fejn ser ikun il-post eżatt meta ser jagħmel il-countdown tas-sena l-ġdida. L-unika sfortuna f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet sbieħ tal-miliet huwa li ċertu prattiċi li nkunu qegħdin nimplementaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex nipproteġu l-ambjent ma nafx jiġri u ninsewhom. Illum għalikom għandi ftit ħsibijiet biex infakrek kif nistgħu niċċelebraw, però fl-istess ħin nkunu qegħdin nipproteġu l-ambjent. L-ebda ċelebrazzjoni ma tkun kompluta jekk ma niddekorawx għall-okkażjoni. Sfortuna kbira hija li ħafna mid-dekorazzjonijiet li nużaw ikunu magħmulin minn materjal li ma jistax jiġi riċiklat. Plastik, karti li jleqqu, bżieża u glitters. Jintużaw darba u jintremew. Għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' din is-sena għażel dekorazzjonijiet li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent, dekorazzjonijiet li tista' terġa' tużhom sena wara sena, jew inkella magħmulin minn karti naturali li jistgħu jiġu riċiklati. Tista' tagħżel li tkun kreattiv, torganizza attività żgħira ma' tfal, tuża dekorazzjonijiet mill-gazzetti, jew tpenġi weraq, jew dekorazzjonijiet b'materjali organiċi oħra. Li kelli nservu nikkonsmaw waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tagħna għandu effett fuq l-ambjent. Jekk ħad tagħmel cheese splatter, għażel il-frisk u ixtri blużin. Jekk ħad tixtri priżet u salami, tażilx dawk li jkunu pakkeġġati fil-plastik li jintuża darba biss. U xi ngħidu għad-dips biex tagħmilhom int faċli ħafna. Tkun qed isservi dips bnini u tevita pakkeġġar ta' plastik li jintuża darba biss. Għal-festin li ser torganizza, ikkalkula l-porzjonijiet sew biex tevita l-ħela tal-ikel. U l-fdalijiet trasformhom fit-tnaqqir jew ikliet oħra. Biex isservi l-ikel uża kontenituri li jistgħu jibqgħu jintużaw u mhux dawk li jintużaw darba biss. Din tapplika wkoll għat-tazzi. Uża tazzi li jistgħu jibqgħu jintużaw u tażilx dawk li tużhom darba biss u tarmihom. Ideja tajba biex ma taqlax ħafna tazzi meta jkollok mistednin id-dar huwa li kull tazza torbot magħha żigarella kolorita biex bekk kulħadd jaraf li mija t-tazza tiegħu skont iż-żigarella u skont il-kulur. Bekk, meta jitlaq kulħadd ma jkollikx turrun tazzi x'taħsel, anzi, kulħadd juża tazza waħda għal-lejl kollu. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas, importanti niftakru nisseparaw l-iskart anki waqt iċ-ċelebrazzjonijiet, kif nagħmlu tul is-sena kollha. Jiġifieri, nużaw il-borża l-bajda għall-iskart organiku, il-borża l-griża jew il-ħadra għall-metall, karti u plastik u l-ħġieġ inżommu ħalih. Ftakru li għas-sena l-ġdida il-ħġieġ ħajbda jinġabar darbtej fix-xahar. Ejja jkollna ċelebrazzjonijiet sbieħ u fl-istess ħin nirrispettaw l-ambjent.
Il-ħin għal-lejla kważi spiċċanna qabel ma nħallikom nixtieq ngħid grazzi lil Żar li ħadu ħsieb jipprovduli il-ħwejjeġ u nixtieq ngħidilkom ukoll li fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi illum u mbonnici.tv tellajna filmat biex illaqgħakom mar-rebbieħa li kellna flimkien ma' Purina Proplan. Fil-ġrimat li għaddew tlabnikom tibatunna ritratt tal-klip u ta' testakom bit-tema tal-miliet. Minn dawk ir-ritratti kollha li rċevejna intażlu r-rebbieħa u llum hemm filmat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv fejn tillaqgħahom magħkom. Insomma, siru tafuhom iktar mill-viċin. Fil-ġranet li ġejjin ħanniedu kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Purina Proplan, ġifieri żommu widnejkom miftuħin u komplu seguna. Sadan it-tant nixtieqilkom il-lejl tajjeb, niltaqgħu għada ħanilqabu kontra 30 sekonda għada. Sadan it-tant saħħa u l-lejl tajjeb. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommi ma, nutrienti